Raġel li qed ikun meqjus bħala middleman fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u li kien arrestat il-ħamis talab għal maħfra preżidenzjali għax qal li jaf minnu il-moħħ wara dan il-każ. L-arrest tal-middleman li rapporti qed jgħidu li hu Melvin Teuma, xufier tat-taxi minn Birkirkara, ma kellux x'jaqsam mal-assassinju li seħħ f'Ottubru tal-2017. Iżda seħħ wara ħidma dwar allegat ħasil tal-flus minn ċirku ta' nies li r-raġel kien parti minnu. Il-ġurnal Times of Malta li żvelat talba għal maħfra preżidenzjali rrapporta li l-Pulizija ilhom għal dawn l-aħħar jiem jippruvaw janalizzaw dak li qed jgħid li jaf. Dan hekk kif il-Pulizija temmen li hemm involuti mill-anqas persuna jew tnejn oħra li għadhom qatt ma ġew interrogati. Fi stqarrija dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li f'dak li jidher li hu mument delikat fl-investigazzjonijiet dwar daw kollha involuti, kompliċi jew responsabbli direttament jew indirettament għall-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, il-Partit Nazzjonalista jisħaq li l-Istat Malti għandu jagħmel użu mill-mezzi u proċeduri kollha għad dispożizzjoni tiegħu skont il-liġi, inkluż dawk ta' natura eċċezzjonali u fakultattivi sabiex jinqabad minn ordna iffinanzja u eżegwixxa l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Partit Nazzjonalista pubblikament irrot ħajru jwassal messaġġ ta' kuraġġ lil membri tal-ġudikatura u investigatura kollha involuti fil-proċess biex issir ġustizzja ma' Daphne Caruana Galizia mal-familja u l-eżis tagħha mal-ġurnalisti kollha li jipperikolaw ħajjithom fit-tfettxija l-verità kif ukoll mas-soċjetà Maltija kollha kemm hi. Min-naħa tiegħu f'kumenti li tal-il-medja qabel laqgħa tal-Kabinett, il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li rċieva din it-talba li qal li ddiskutiha mal-Avukat Ġenerali u mal-investigaturi u qal li firma ittra li tistipula li jekk u meta l-evidenza tkun ingħatat u jirrakkomanda li tingħata l-maħfra preżidenzjali bil-kundizzjoni li din il-persuna tikkopera mal-awtoritajiet fuq kwalunkwe każ li jista' jkollu. Joseph Muscat qal li din m'għandix tkun kwistjoni ta' xhur, iżda lanqas ta' jiem. Jekk tgħiduli kemm fadlilna biex nistennew, I don't think it's a matter of months, but I don't think it's just a matter of a couple of days. It could be somewhat in between. Sa dan it-tant kienu ħafna l-kummenti mill-medja soċjali dwar din l-aħbar. Kien hemm instaqsa kif il-Prim Ministru ddeċida li din il-persuna se jkun qed jingħata l-maħfra preżidenzjali filwaqt li Vince Muscat magħruf bħala l-koħħu li hu maħsub li wettaq l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia flimkien mal-Aħwa de Giorgio ma ngħatax din il-maħfra minkejja li talaba diversi drabi. Oħrajn staqsew għaliex il-Prim Ministru wasal għal din id-deċiżjoni waħdu b'konsultazzjoni mal-Pulizija u mal-Avukat Ġenerali u x'jiġri jekk il-qorti ssib li l-allegat middleman għandu każi kbar li għalihom ma tkunx aċċettabbli l-maħfra. Mistoqsijiet li għalihom sa issa ma ngħatawx tweġibiet.